Ikomplu fu aktar dettalji disturbanti li ħerġin fil-ġuri ta' zazuh ta' 22 sena li allegatament abbuża minn om mitfajla tijaw fejn fost iċċida kienem eżorċista il listqar ar kifu kien wissal il-om mitfajla sabiex ti ti' komunika ma' l-spirti. l-xida tijaw l-ispettur Mario Farrugia spiega li fil-29 ta' jannar tal-2019 ftit wara l-4 ta' wara nofsinar. Oħt l tas-sieħba tal-akkużat fl-imkien ma' żewġ social workers għamlu rapport l s ta' marsa skala dwar teddit u abbus fil-familja. U ma kienu għalulu li teddit min l-akkużat allegatament kien jisir kuljum, barra minnek, l-loħt l-eks fajla tal-akkużat kien jajdina li se jaqta għala l-pala ta' saqaja kifu kol iswaba. l L-allegat rejat li għetjiġi mix li biħi z seħ erba lu. fid-dar fejn fiċxur ta' qabel kienu jiexu z u u fajla f Ixxut għalli skontuħt l-eksihba tal-akkużat u kien iġibruħu b'dan il-mod għax kien jiet li jomma bil-wija bord ġabet demonju fil-familja u dan kien jatiħ l-ordnijiet. Waqt il-ġuri ħareċu kol kif l-istqarrija li kien tal-akkużat fil-7 ta' frar tal-2019 u għakin ċaħat l-akkużi kolla u għakin ċaħat li sawat eddet u għajjar li l-loħt l-eksifajlatijaw għanzi għalli kien li ġilitat u da' it-tapon u għahrajn fħiċu u għakin ċaħat u li l-leħen ta' xitan kien tijaw fil-waqt li qal li l-leħen kien jisimaw u wukol fil-filmat l-akkużat saħa li l-lom mitfajla ġi li għaffarijiet tal-okkult fostom wijġa bord u pupi sataniċi. Xu fil-ġuri kien l eżorċist fader John Vella illi għal li marfdin residenza tled darbit kif kien ikkuntatjat minom mitfajla u għalija tal-bitu sabiċi birek id-dar ekkif kellha kuntatti sopra naturali u għamlet xiriti. Ija kienet għalklu li tisma li l-ħna li kienu jgħatu l-ordnijiet li l-kulħat. Barra minnek, Father John wissal li l-lom sa biċti għaf ti komunika ma l-spirti, għax x-xitan fi dar taħħom, waqt ix x-xida, u li waqt li kien fi residenza ma nnota nota xejn sopra naturali, il-ġuri jissokta il-ħamis fil-odu.